Mżon li sir reforma fil-proċeduri tal-orti li juma fl-ħar mill l-ħar responsabilta tal-Prim Ministru. L-istess persuna li għamlet kummenti dwar il-ġudikatura li ġibdu li jom kundanna minn kulħat. Damma ta' jaf li jieħtieġ isiru bidliet urġenti sabiex is-sistema ġenerali li tirregola l-inkjesti t mtejba. Dan għalitu l kamra tal-Avukati, preferenza għal kumment li għadda il-Prim Ministru meta fit tmiem il-ġimgħa ħarriċi l-inkjesta li qed investiga d-dil skandalus u fraudalenti tal-Vitals. Bil-Prim Ministru kważi jimplika li l-inkjesta taftinala apposta rip id-data tal-elezzjoni tal-MPs. Kemm l ta' finti li ila pendenti erba snin u nofs. U ma jqom li kieku bximot il-proċess verbal jieġifiri il-konklużjoni jitta dell-inkjesta. Kellom joħorġu minissa l elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, ministra sal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Dan il-klim diġa il-kundanna tal-aqda studenti tal-liġi, u wissa anka il-Kamra tal-Avukati għet insisti li mandu xukunem attakki personali kontra l ġudikatura sempliciment għal-gwadam politiku. Barra minnek, komplettajt il-Kamra tal-Avukati, il tal ġudikatura għanda rwol kruċjali sabiex jissir ġustizja ma kolħat. U għalek, kull kritika għanda sir brispet il-kamra tal-avukati saħet li huwa importanti ħafna li s-sistema tal-ġustizja titħalla taħdem fil-liberta u b-mod siren sabiex biexbek tkun tista t-wetta id-dmirijiet taħħa kif suppost. e kif atmosfera xirqa u imparzjali hija essenzjali sabiex il-publiku jafda il sistema legali. Isser ħan il-muħ li jinkelli tal istituzzjonijiet jitjaħdmu ta' numru ta' xurillu. Maċċandek? Illum għandi bitċa minnum xelfa. Intant, preferenza għall-inkjesta specifika dwar il-kontrat tal-isptarijiet, il-Kamra tal-Avokati għalet illi fil waqt li erba sinu periodu twil bizzejiet sabiex tintem inkjesta, u għed irritu koll iżon f-moħu li l-Magistrati għed jistidilom ħafna iċxol li kollum jieħdu s U anka dan il-periodu irrit jitpoġġa f-kontest.